Is-servizz pubbliku nieda 26 servizz ġdid li jvarjaw minn mobile apps, siti elettroniċi u servizzi ġodda li l-pubbliku jista' jaċċessa servizzi governattivi 24 siegħa kuljum. Is-servizzi jikkonċernaw fost oħrajn l-inċentivi tan-negozji, il-bidja, l-arms, is-saħħa, l-edukazzjoni, l-għaqdiet volontarji, is-servizzi soċjali, kalkulazzjoni ta' taxxa, safar, kondotti, rati u kultura. Waqt it-tnedija uffiċjali tal-M-Services, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajer qal li s-servizzi qed jintużaw minn 90,000 klient kull xahar. Is-Sur Kutajer qal li dawn is-servizzi għamlu parti minn servizz.gov li biddel il-mod kif jingħata s-servizz pubbliku. U għanida wkoll id-dera l-ġdida tas-sit elettroniku gov.mt li se twassal għas-servizzi li joffri l-Gvern online u li huwa aċċessibbli wkoll mill-mobile. Is-Sur Kutajer spjega li l-istrateġija tas-servizz pubbliku hija li s-servizzi jkunu qrib tan-nies u għandha tibqa' ssir ħidma sabiex aktar nies ikunu mħeġġa jużaw l-government. Intant, fl-ewwel konferenza li laqgħet l-assistenti diretturi tas-servizz pubbliku bit-tema ippjanar u twettiq, is-Sur Kutajer qal li l-irwol tagħhom huwa kruċjali għaliex fuqhom tistrieħ it-tmexxija tas-servizz pubbliku u kien għalhekk li saret ħidma biex jitranġaw il-kundizzjonijiet tal-grad. Irrefera wkoll għal rakkomandazzjonijiet li jingħataw mill-Uffiċċju tal-Awditur u l-Ombudsman li minnhom qal li twettqu aktar minn 80%.